L-elezzjoni għal kariga ta' deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista servit biex nifhmu fejn żbaljajna u li dan huwa partit modern ibbażat fuq prinċipji laburisti sodi u b'saħħithom. Dan kien il-messaġġ ewlieni li jagħmel il-Ministru kandidat għad-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona f'laqgħa li kellu mad-delegati u l-attivisti tal-Partit Laburista fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat. F'dawn l-aħħar ġimgħat il-Ministru Chris Cardona bħala parti mill-kampanja tiegħu li bdiet fil-Gżira Awċija organizza diversi laqgħat ma' delegati l-ferat kumitati veterani u żgħażagħ. Magħhom tkellem dwar il-futur tal-Partit Laburista u l-viżjoni li għandu sabiex il-Partit Laburista jissaħħaħ fil-waqt li sema l-idejat tagħhom. Cardona tenna l-impenn tiegħu li jitkellem ma' laburisti li forsi fl-aħħar żmien tbedu mill-Partit Laburista u dawk li sofrew xi inġustizzja. Qal li fl-aħħar 25 sena dawk li jħadnu l-prinċipji tal-Partit Laburista sofrew minn diversi inġustizzji u llum dawn in-nies iridu jsibu l-Partit Laburista hemm għalihom. Jiena naħseb li l-attivisti laburisti għandhom jingħataw l-importanza li jistħoqilhom. Ma ninsewx li għandna gvern li qed iġib riżultati b'saħħithom ħafna, tajbin ħafna, però mbagħad għandna Partit Laburista li għandu bżonn ikun b'saħħtu wkoll. Dak il-programm ta' ħidma tiegħi kien Partit Laburista b'saħħtu. Li xirid nassigura issa li f'dawn is-sentej li ġejjin ikollna mhux biss gvern li tiġib riżultati b'saħħithom, imma jkollna wkoll Partit Laburista li jista' jitlaq il-kampanja elettorali b'saħħtu u jerbaħha b'mod illi jkun konvinċenti Malta u għaddix kollu. Fl-osservazzjoni li jagħmel Chris Cardona qal li l-Partit Laburista jrid jifhem aktar li d-delegati tal-partit jisma' l-bżonnijiet u x-xewqat tagħhom u jinvolvihom aktar fid-deċiżjonijiet li jieħu l-Partit Laburista. Cardona temm billi esprima x-xewqa tiegħu li jrid iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jerġa' jingħata l-ħajja fejn id-delegati u l-attivisti flimkien ma' tmexxija tal-partit iżewġu l-idejat tagħhom sabiex il-Partit Laburista ikun partit dinamiku.